Il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li hemm bżonn ta' pjan ċar ħafna u fit-tul. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel konsultazzjoni kontinwa sabiex issir il-bidla li għandu bżonn pajjiżna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'ollegament telefoniku waqt il-programm analiżi fuq Net Television il-ħadd filgħodu. Kif spjega li l-poplu Malti Wawċi jixraqlu tant u tant aħjar minn dak li għaddej minnu bħalissa. Fost oħrajn Bernard Grech semma sitwazzjoni serja tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li għadu ma rreżenjax minkejja li jinsab akkużat kriminalment. Fejn fid-dawl tal-aħħar żviluppi mill-qorti Roberta Bella ċaħat it-talba ta' Bernard Grech biex jitlaqqa l-Parlament b'urġenza sabiex tiġi diskussa din il-materja. Jiena ħsibt l-Speaker biex jiltaqa' l-Parlament b'urġenza biex jiddiskuti l-pożizzjoni ta' Edward Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Għamilna dan għax wara li dan tressaq il-qorti, il-Gvern dejjem ġab l-iskuża u qalilna li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali huwa indipendenti mill-Gvern. U użaw din l-iskuża għala mukkunu se jneħħu u ma naħħewx lill-Edward Cicluna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jsostni li l-Gvern ta' Roberta Bella huwa wieħed bla pjan u li ħad deċiżjonijiet ħażina. Kien hawn li Bernard Grech spjega li għall-kuntrarju ta' Gvern Laburista, il-Partit Nazzjonalista immedjatament talab għar-reżenja ta' Chris Fearn u Edward Cicluna. L-interess ta' kulħadd irridu li Gvern u Oppożizzjoni jingħaqdu flimkien biex Edward Cicluna ma jibqax fil-kariga tiegħu. Saħansitra ridna u offrejt li nivvotaw riżoluzzjoni parlamentari unanima f'dan ir-rigward biex il-Gvern isaħħaħ idejh. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kriżijiet illi ħoloq dan il-Gvern f'kważi kull settur f'pajjiżna, fosthom fis-settur tal-enerġija. Ir-realtà hija li għandna pajjiż illi huwa evidenti jew nuqqas ta' pjanar f'kull settur. Ġie s-sajf u l-power cuts reġgħu ġew. U l-power station kienet għada istaqalunna li waslet propju l-bieraħ mill-lider. Ma mbagħad il-viltaqgħu kienu jgħidu illi għandna fabbrika tal-kanċer għax kellna power station tajjeb minħabba d-diesel dak iż-żmien. Issa fil-waqt li huwa ħażin li jbeżżaw bil-kanċer jinqdew b'din il-marda kiefra. Is-suma stess qegħdin jimlew Malta b'generators ta' diesel. U mhux il-bot min-nies taħt il-persjani tan-nies. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi spjega li Roberta Bella tilef il-kontroll u saħansitra spiċċa jikdeb dwar is-sitwazzjoni ta' dranaġġ f'pajjiżna. Bħalma gideb dwar id-dranaġġ fil-baħar għal darba darbtejn tlieta erba' u jibqa' jinsisti u jinqabad. Nuruh il-filmati u r-ritratti ta' dranaġġ ħireġ fil-baħar kull jum. Al kontrarju ta' dan kollu Bernard Grech tenna li huwa l-Partit Nazzjonalista Gvern Alternattiv illi sa jibqa' jiddialoga sabiex issir bidla illi tant hemm bżonn f'pajjiżna. Fejn fakkar fil-5 punti illi ġew elenkati u li se jkunu qed isiru fl-ewwel mid-ġurnata ta' Gvern Nazzjonalista illi sir konferenza nazzjonali brabta mal-popolazzjoni f'pajjiżna li jkunu implementati soluzzjonijiet u l-proposti tal-Partit Nazzjonalista biex nelbu l-għoli tal-ħajja li għaddu setta liġijiet mill-Parlament sabiex jiġu implementati r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika relatata mal-assassinju ta' Defni Caruana Galizia li l-ambjent isir dritt fundamentali tal-bniedem u li tingħata direzzjoni sabiex jinġibu lura l-400 miljun euro il-insterqu mid-dil fraudolenti ta' 3 sptarijiet.